Fl-aħħar sigħat seħħew aktar qabdiet ta' flus mhux dikjarati mill-uffiċjali ta' dwana. Dan wara li uffiċjal ta' dwana ġihom suspett fuq raġel ta' nazzjonalità Eġizzjana li kellu jitlaq ftit jira lejn Istanbul. Mit-tfittxijiet li saru rriżulta li kellu fuq 11,450 euro fi flus kontanti fil-waqt li kien iddikjara li ma kellux aktar mill-10,000 euro kif mitlub mill-liġi. Ir-raġel kien immultat u tħalla jivvjaġġa. Dan kien il-ħames każ f'dawn l-aħħar jiem fejn uffiċjali ta' dwana għamlu qabdiet sostanzjali ta' flus kontanti mhux dikjarati b'ammont globali ta' ftit aktar minn 78,000 euro.